Il-Partit Laburista qed jiddikjara li gvern ġdid irid jagħti priorità assoluta lill-edukazzjoni li ċavetta għal mobilità soċjali, il-garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol timira biex jonqsu l-istudenti li ma jkomplux jistudjaw wara 16-il sena u li żgħażagħ bejn is-16 u 18-il sena ikollhom aktar ħiliet biex isibu xogħol u jkunu suċċess. Efhem, l-option dejjem trid tkun offruta, idealment. Mbagħad jien naħseb f'idej student speċi jażel u l-option importanti l-option dejjem ikun jagħtem. Iva, bla dubju, ġifieri jekk hemm tagħmel ċertu żgħażagħ li jridu jkomplu jistudjaw jew kellha jridu xi karriera partikolari u forsi m'għandhomx il-mezzi iva naqbel. Hija importanti li jagħtaw iktar għajnuna għax qed ikollna aktar żgħażagħ li fit-teorija tajbin meta jiġu għall-prattika qed ibagħtu ħafna. Allura naħseb li jekk jingħataw opportunità speċjalment ikollok studju u xogħol. L-esperjenza tagħhom tkun aħjar. Studenti jekk wara 16 sena jkollhom dik l-għajnuna huma bla mirdu jsibu motivazzjoni biex ikomplu jistudjaw u jitgħallmu. U fl-istess ħin hija long process allura l-istudent jekk u qed jieħu tagħlim u qed jikber quddiem ħajkun jisejjen il-familja tiegħu lil uliedu biex jgħidulhom jien kelli l-motivazzjoni sabiex nasal fejn wasalt. Din il-garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol minn gvern ġdid hija parti essenzjali mill-istrateġija kontra l-faqar, il-prekarjat u l-qatt u favur il-familja, kompetittività u t-titjib tal-kwalità tal-ħajja. Nafu kemm il-qudiem ħankunu dipendenti fuqhom u nemmen li jekk nipprovdu dan is-support u nipprovdu anke din l-għajnuna huma ħeċċellaw l-qudiem insibuhom u anke huma l-qudiem tagħhom jgħinhom żgur mhux forsi. Fi-żmien li ġej dawn se jkunu l-futur ta' dan il-pajjiż, allura nippretendi li għandu jingħata xi inċentiv biex ngħinuhom u ntuhom aktar motivazzjoni. I definitely believe they should be given type of training because I don't think that a teenager at the age of 16 is capable of making his own decisions regarding his occupation in the future, so I think they definitely should be given advice and training. Iva naqbel sabiex l-istudenti kollha ikollhom l-istess opportunità li fl-aħħar mill-aħħar ikomplu bl-istudji tagħhom.